Il-pagi l-oli tal-ħajja iż-żida allarmanti fil-popolazzjoni, il-traffiku, id dewmin fil-proġetti tal-toro u l-provista tal-elettriku. Dawnu huma bissuħut min l-affarijiet li l-poplu malti wawċi jinsab inkwetati u frustrat bihom hek kif ġi konfermat minn stħarriċ il-li sar min molta servej. Dan l-istħarriċ zvela kif 59.7% tal-Maltin mu bil-pagi li jailaw, 73 fil l pjaga tal-għoli tal-ħajja hija waħda inkwetanti ħafna. Dan kif minn ġimgħa għall-oħra qed ikompli lew il-prezzijiet ta' diversi prodotti essenzjali. Apparti minn traffiku traffiku f'pajjiżna qed joħlo rabja kbira hekk kif 86% tal-parteċipanti għallu li traffiku f'pajjiżna jinsab fi d disastrus fil-waqt li 64.8% għalu li jinsabu d-dizappuntati bil-proċess fil-proġetti ta' toroq f-pajizna. kif ekkif laħarġimat net news il-rapport dwar diversi proġetti li -kru il mi karkru għal xursaħ fostom il-proġett fil-pjazza tal-Mosta, il-pjazza tal-Karkara, tri il-gbira fil-Rabat, tri Manuel de Vilena fil gżira u numru ta' toroq oħrajn. Interessant il-fat li dan l-istħarriċ sa dwar il-provista tal-elettriku f'pajjiżna qabel dan is il-poplu malti wawċi spiċa min ar-dawl għal kwazi ġimatejn waqt mewġa ta' sħana. Bil-maġoranza tal-parteċipanti, preċizament 66.9% jajdu l-provista tal-elettriku f-pajizna ija wahda d-dajfa ħafna. barra min ek dan il-servi analizza l-vaganzi matu l-istagjum tas sajf kif meta kienu mistoqsija jekk għandomx vaganza pjanata, jew et biex bix morru vaganza, 62.6% għalu iva, fil-waqt li jik konfermaw li mussejrin vaganza ma' l staġun ta' sajf. Barra minnek il fuq minn nofsta' l-parteċipanti għalu li mandom lebda' intenzjoni li morru weekend break f'Malta stess fil-wat li 37.3% għalu li mandom lebda intenzjoni li morru għawdex matu li staġum ta' sajf 48% tal-parteċipanti għalu li budget tagħhom għal-vaganza kien ta' massimu ta' 1000 euro. 32.4% tal-parteċipanti għalu li dan l ammont u għasim li senat ta' għabel fil-wat li 21.9% għalu li dan l ammont kien in as.